Il-Kunsill Pontifiċju għall-għaqda fost l-Insara. Fl-1960, bħala parti mit-tħejjijiet għall-Konċilju Vatikani II, il-Papa Ġwanni 23 waqqaf dak li dak iż-żmien kien jissejjaħ is-Segretarjat għall-għaqda fost l-Insara. Wieħed mill-għanijiet li għalih tlaqqa il-Konċilju Vatikani II kien, skont il-ksieb tal-Papa Ġwanni 23, li ssir ħidma u impenn għall-għaqda fost l-Insara. Fl-1960 il-Papa Ġwanni 23 waqqaf dan l-uffiċċju fih dan l-Knisja Kattolika. Il-firdiet kienu ilhom għal ħafna sekli fost l-Insara. Kien hemm moviment ekumeniku qawwi, speċjalment mis-sena 1910. Imma sfortunatament il-Knisja Kattolika ma kienx parti minn dal-moviment ekumeniku. Imma minn żmien il-Papa Ġwanni 23 u għalhekk minn żmien il-Konċilju Vatikani II, il-Knisja Kattolika ħadet impenn qawwi favur l-ekumeniżmu, favur dil-ħidma għall-għaqda fost l-Insara. Biż-żmien dan is-segretarjat għall-għaqda fost l-Insara żviluppa biex ikun dak li llum jissejjaħ il-Kunsill Pontifiċju għall promozzjoni tal-għaqda fost l-Insara. Dan huwa wieħed mid-dikasteri tal-Vatikan. Biex ikun iktar eżatt, wieħed mid-dikasteri tal-Kurja Romana. Meta ngħidu dikasteru, aħna qegħdin ngħidu qisu d-dipartiment. Fil-lingwaġġ ċivili aħna ngħidu dipartiment tal-Gvern jew ngħidu wieħed mill-Ministeri tal-Gvern. Il-Kura Romana, is-Santa Sede għandha diversi dikasteri skont oqsma differenti. U qasam minnhom huwa kif qegħdin nispjegaw il-Kunsill Pontifiċju li jġib il-quddiem li jippromuovi l-għaqda fost l-Insara. L-għan ta' dan il-Kunsill Pontifiċju hu li jgħin lill-Papa fir-relazzjonijiet tiegħu ma' mexxejja ta' knejjes oħra. Jiffaċilita biex isiru dawn il-laqgħat. Iħejji t-triq għal dawn il-laqgħat. Kien hemm ħafna xogħol minn wara l-kwinti qabel ma l-Papa ngħidu aħna iltaqa' mal-Patriarka Ekumeniku ta' Kostantinopli. Jew qabel ma iltaqa' mal-kap tal-Knisja Anglikana. Jew meta ltaqa' ngħidu aħna mal-Patriarka ta' Mosca, kif ukoll ma' mexxejja oħrajn. Dan huwa l-ewwel skop tal-Kunsill Pontifiċju għall-għaqda fost l-Insara, jgħin lill-Papa jaqdi l-missjoni ekumenika tiegħu. Barra minn hekk, dal-Kunsill Pontifiċju jikkoordina u jagħti enerġija lil ħafna dijalogi bilaterali bejn esperti min-naħa tal-Knisja Kattolika u esperti minn knejjes oħrajn. Qed nirreferi għad-dijalogu bilaterali bejn il-Knisja Kattolika u il-Knisja Anglikana, bejn il-Knisja Kattolika u il-Knisja Luterana, bejn il-Knisja Kattolika u l-Knejjes Ortodossi, u ħafna eżempji oħrajn ta' dijalogi. Anki pereżempju bejn il-Knisja Kattolika u il-Pentekostali. Din hija ħidma importanti ħafna li tkun dejjem għaddejja. Hemm nies imqabda għal dan il-għan biex iġibu l-qudiem dawn id-dijalogi. Ħaġa oħra li ta' min isemmi huwa li l-Kunsill Pontifiċju għall-għaqda fost l-Insara kien ippubblika bosta snin ilu fl-1993 dak li jissejjaħ Direttorju Ekumeniku. X'inhu Direttorju Ekumeniku? Dan huwa ktejjeb li fehem kif wieħed japplika dak li il-Konċilju Vatikani II u anki l-kodiċi tal-liġi kanonika jgħidu fir-rigward ta' relazzjonijiet ma' insara ta' knejjes oħra. B'mod prattiku mela dan il-Direttorju Ekumeniku qisu handbook
li jgħidilna kif għandna nġibu ruħna x'għandna nagħmlu f'sitwazzjonijiet differenti fil-ħajja ta' kuljum fejn tidħol l-għejxin tal-ħajja nisranija, fl-għejxin tas-sagramenti, fl-għajnuna li aħna nagħtu bħala Kattoliċi lil membri ta' knejjes oħra, eċċetera. Barra minn hekk, lejn tmiem is-sena 2020, il-Kunsill Pontifiċju għall-Għaqda fost l-Insara ippubblika ktejjeb ieħor importanti li huwa dwar l-isqof u l-għaqda tal-Insara. Vademekum Ekumeniku. Meta ngħidu vademekum qegħdin ngħidu handbook li inti ġorru miegħek. U f'dan il-ktejjeb li naturalment huwa available għal kulħadd, imma huwa indirizzat partikolarment għall-isfijiet. U f'dan il-ktieb isqof partikolari fid-djoċesi tiegħu jaraf aħjar x'inhija l-missjoni tiegħu fejn jidħol id-dialogu ma' Insara ta' knejjes oħrajn. Ir-rwol mela tal-Kunsill Pontifiċju għall-Għaqda fost l-Insara huwa li jġib il-qudiem, iħeġġeġ lill-Insara kollha mill-isfijiet, is-saċerdoti, il-lajċi kollha biex flimkien narfu il-missjoni ekumenika li aħna l-koll għandna li naħdmu biex ikun hemm l-għaqda fost l-Insara.